pjaċir nilqa' lill-ħabib tiegħi issa li jkun magħna kull nhar ta' ħamis, il-coach tiegħi tagħna u ta' kulħadd, Matthaeus Grasso. Tiegħi fadal daqsxejn biex jikkonvinċini. Kif inti, Matthaeus? Tajjeb ta'. Matthaeus dejjem bid-bissima God bless fuq wiċċu. Mela se nitkellmu illum. Għalfejn ħafna nies jarawha bi kbira illi jinbidlu jew li jibdew jinbidlu. Emmi. Spjegana ftit dan l-statement. Dan l-statement u dan isu il-ħsib fil-moħħ. L-introduzzjoni. Ekku. U Luis, ma nafx taqbilx miegħi imma speċjalment meta ikun il-21 ta' Marzu dak li jkun jgħid ir-rebbija. Ir-rebbija huwa qisu l-entratura għas-sajf. Speċjalment hawn Malta s-sajf idhom xi 6 xhur imbagħad, ma jispiċċa kważi fil-miliet is-sajf ta' Malta, imma insomma. U dak li jkun jgħid dal-waqt irrid nibda nqaċċat, dal-waqt pereżempju irrid immur nawm, m'iniex komda, m'iniex komdu kif jien nixtieq u għandi bżonn li ninbidel. Issa hemm min qed jarana m'għandix dubju li da ma joċċ għalija, bħal speċi jiena kuntenta kif jien, fajn. U fil-fatt min ma jridx li jinbidel, impossibbli li jinbidel, laqqas letteralment jiena nħobb biex niċċajta ngħid laqqas jekk tkun għand il-papa, għax jekk ma tridx tinbidel, m'intix ħadd inbidel, l-għażla tkun tiegħek l-ewwel qabel kollox, li jimbagħad fittex l-għajnuna, ekku, li jimbagħad fittex l-għajnuna għax beħsiebek tinbidel, trid li tinbidel imma ma tafx kif, mek ngħidlek iwa. Imma da bħal meta jiena niċċajta anke min ipejjeb. Hemm min jgħidlina tgħidx kemm impejjeb Matt. Ngħidu tixtieq tagħhom jgħidli le. Ngħidlu mela ħi, qabel ma tiddeċidi hekk, ħadd ma jista' jgħinek fiha dik il-ħaġa, għax jekk tkun kuntent li qed pejjeb u ma trix taqtagħhom, ma tistax taqtagħhom. Mela number one, anke dal-islot ħajkun għal min isma' għandu bżonn u ddeċida illi wasal iż-żmien li jinbidel jew tinbidel. Għandu x-xewqa, jien ngħidu mix-xewqa, ħanibdew minn xewqa. Issa, wara x-xewqa, normalment ikun hemm qisu ħajt. Jimmaġinaw ħafna nies illi jgħidu imma minn fejn se nibda. U taf x'in il-problema naħseb Luis jibdew sejrin. U għax ħanajdlek ara, wara x-xogħol ma jkollix abtit xejn. Qabel ix-xogħol laqqas. Għax Luis tagħmel hekk ukoll. U mhux hekk jiena qed nitkellem f'isem Luis. All right. Okay. Aperti ċajt. Le, ma vera jiena jiġrili hekk u hija se nibda l-ġimgħa d-dieħla. Ekku. Pereżempju għax jekk jiena rrid immur x'imkien ara kemm hemm traffic hemm barra, fiex kien ħammur. U mbagħad ma rridx noqgħod ninħasel u xari, u batit ma il-hairdresser. Isu, nibdew naraw. L-iskużi kollha. Apparti l-iskużi, nibdew naraw illi aħna flok ma qed niklu xi ħaġa biċċa, isna ħanikluha kollha f'salt. Bl-Ingliż għandhom saying illi jgħidu qed timmaġina li l-ħuta tiblaħħa kollha f'salt. Inti għandek balena ħadd ikollha kollha, le. Jekk inti ħadd ikol xi ħaġa, ħataqsamha biċċa u ħadd ikolha. Imma għax ħafna nies jimmaġinaw illi il-laħwa kemm irrid nagħmel affarijiet f'salt, dik jaqtaw qalbhom mill-ewwel qabel ma jkunu bdew. Hemm l-estrem ieħor. Illi mbagħad dik il-ħuta jena jgħidu ħaniklu ħuta pereżempju. Tant farra kafel f'miljun biċċa u għax l-ewwel irid inċempel, u mbagħad irid nagħmel l-appuntament, imbagħad irid imur għall-appuntament, u mbagħad kull darba irid nipprepara ħwejjex minn filgħaxija, nqum filgħodu, naħsel wiċċi, nidħol ġol karozza, jekk għal aħar sqat insib xi ħadd quddiem ipparkjat, x'ħan nagħmel? U jibdew iġibu d-dinja fit-tarf. Waqt illi dawk in-nies ix'inhi l-ħaġa? Tista' tkun bidla għax inti tixtieq li taqta' sigaretti, għax inti tixtieq li tibda titlef ix-xaħam. Dawk in-nies li jibdew normalment għax il-proċess jarawh maqsum f'żewġ biċċiet biss, Luis. Illi jiena ħanagħmel l-appuntament u number 2 ħanibda. Tgħid li easier said than done. Però dik hija l-pura verità. Illi aktar ma aħna nimmaġinaw li trid tagħmel passi għax l-ewwel kumbatek, ħataqta' qalbek qabel ma tibda. Waqt illi pereżempju min anke jieħu gost joħroġ jiekol, għax da eżempju ġie f'moħħi issa u vera tajjeb, flok ma joqgħod jgħid l-ewwel irid inċempel biex nibbukkja, imbagħad irid nara raġel għandu xabtit, imbagħad irid nara tfal minn ħanqiegħdhom, u mbagħad irid nara libsa tajjeb, imbagħad nara li għandi libsa ġdida. Jgħidu ħanċempel ir-restorant u mmur niekol. Ġifieri anke x'ngħidu lil moħħna kif nitkellmu ġimgħa wara ġimgħa Luis, ħajjagħmel differenza enormi. Iktar ma jiena nkabbarhom, u din isma'hom minn dejjem. Iktar ma oġġett kabru inti, aktar ħadħossu tqil, aktar ħadħossu impossibbli biex tagħmlu. Aktar ma żommu sempliċi anke ġo moħħok,
milli tgħidlilek innifsek dejjem aħjar. Għaliex tkabbru max jista' jkun illi inti trid tara riżultati f'ġurnata? Tipikament. Jiena tipikament waħda minn dawk qed issemmi tipikament li ngħid jiena rrid nara riżultati mill-lum għal U ma tikx tort, għax dik il-ħajja, illum taqbad il-mobile, jekk ma li tafas żewġ buttuni ma ċempilx il-min trid tajda l-mobile ħanarmih, jew dal-mobile qed jeħel. Taf kif? Għax imdorjin f'ħajja ta' ċumbum. In-natura, mela meta inti ġejt biex wellit Louise, pereżempju, sax ngħidlek nifmek għax qatt ma wellit, imma naħseb xtaqt li kollok it-tarbija kif jista' jkun mill-ewwel, jekk hu kellek il-garanzija li ħadkun b'saħħitha, aħjar ma tistenna 9 xhur. Jekk inti rid li pereżempju jinnaf tmur l-iskola, tippreferi ġib l-eżamijiet wara ġimgħa flok tagħmel 5 snin sekondarja, x'qed nipprova ngħid illi b'mod naturali il-moħħ, il-ġisem għandu bżonn żmien, mhux bħal mobile phones illi tafas xi ħaġa u jiġi riżultat. Maħniex elettroniċi. Maħniex elettroniċi, dik il-kelma. U allura waqt illi il-ħsieb jgħidlek irrid riżultat immedjatament, ir-realtà hija kif ħansemmi issa. Illi inti meta tagħmel l-exercise u ħadd tajjeb Louise, ħadħoss il-bidla mill-ewwel ħadħossha, jiġifieri ħadħossok iktar enerġetika, ħadħossok iktar posittiva, ħadħossok li qed torqod aħjar normalment, ħadħossok illi l-uġieħ beda jonqos dak mill-ewwel. Wara ftit jiem tal-exercise u li tikol tajjeb. Number 1. Number 2 imbagħad biż-żmien ħatibda tħoss il-bidliet mill-ħwejjeġ tajt di ma kienx toqgħod li daqshekk tajba, qed titla' aktar. Anke ħanamillek din mistoqsija, jekk ma tkunx qed tonqos fil-weight bi kbir, inti qed tara d-differenza fil-ħwejjeġ. Għaliex? Għax pereżempju naqqast in-nefħa. Meta intiqtaj ċertu ikel li huwa super proċessat, dak normalment inefħek ma liqtajtu dik in-nefħa bdiet nieżla. Number 1. Inti għax ħa tagħmel l-exercises kif inħobbu nsemmu ħafna jiena u inti ta' nofsija sura ta' nies, mela apparti li tagħmlu f'qasir ħin, allura ara kemm qed tifranka ħin, qed iġib riżultati aħjar qed isibu milli kieku tagħmel xi siegħa u nofs għaddejja. Għaliex? Għax wara dik is-siegħa u nofs tipikament jaqbdek iktar ġuħ mhux anqas. Ma jkollok saħħa u bdiet tagħmel xejn. Waqt li dik in-nofsija mhux biss ħadd naqqaslek il-ġuħ, mhux biss ħadd tik ir-riżultati, imma wkoll wara ħadd tkun aktar enerġetika u mhux inqas. Mhux għall-bidu ta' għax l-ewwel jumej tlieta tħossok iswa għadda trakk minn fuqek, sa ma ġismek jidra. Però mbagħad għax huwa proċess illi jieħu żmien, tajjeb, wara l-ewwel ġimgħa qisu normalment tħossok ħafna ħjar. Innu jibda jaħdem. U jibda jaħdem. Mela wara daw il-famużi ħwejjeġ li qed insemmu, tibda anke meta inti titkejjel bil-inch tape, ħatarak illi nieżla. Wara ħatibda tara bidliet anke fil-mirja. Tgħid kemm qed nara differenti mis-soltu. U jissa jkun nara kemm tajba di li l-aħħar stage li tara bidla sostanzjali fil-miżin. Għaliex? Għax hekk aħna qed nagħmlu dak li jgħidulu toning exercises, Louise. Jiġifieri exercises biex ituk iktar forma biex jixxejpjawk, biex jittownjawk. Seżżid anke fil-pis. Però tajba qedaw illi waqt li qed iżżid fil-pis tat-toning, kif spjegajtilkom il-ġimgħa l-oħra fuq dik il-bord, inti qed naqqas il-pis tax-xaħam. Allura fuq il-miżin mhux ħatara bidliet kbar, però fil-mera u fl-għajnej iwa għax waqt li żied toning. Jiġifieri li importanti li tnaqqas ix-xaħam. U anke għas-saħħa. Jiġifieri anke meta inti tmur għand tabib, vera jekk ħajkejlek u jgħidlek Doris, għandi bżonn tnaqqas naqra, però skont għalfejn. Pereżempju plejers tal-futbol bħal famuż Ronaldo, nħobb inġib eżempju bih għax kulħadd jaf bih, dak is overweight. Mhux tajjeb, ma insomma. Ma morrux. Illi Ronaldo, meta inti tara it-tul tiegħu l-pis, is overweight. Imma overweight bix-xaħam, biż-żaq. Le. Bil-proteini u bil-muscles, bil-toning tiegħu, eċċetera. Il-muskoli jiġu bil-proteini, bħala ekel, bla dubju ta' xejn. U bena l-muskoli bit-training. Ġifieri ħaġa sostni lill-oħra. X'qed nipprova ngħid illi mhux il-pis kollox laqas għas-saħħa, huwa l-pis kollox, imma kemm minn ġismek ġej minn xaħam. U meta aħna qegħdin naqsu mill-inches fit-travel areas, bħal ngħidu aħna qegħdin naqqas miż-żaq, qegħdin naqqas mill-hips, qegħdin naqqas mill-koxox, tipikament dik hija ċertifikat ċar kristall illi l-progress qed jiġi. Mela l-aħħar appella li llum
kabbaromx. Linna ta' Fadallek, all right, għanna dan għal-movimenti għaw, sorry. Ma sens tkabbar. Kabbaromx, timmaġinakx illi biex inti tibda tagħmel xi ħaġa trid tgħaddi minn xi 1000 proċess. Illi l-ewwel trid iċċempel, imbagħad trid tmur, imbagħad trid tixtri slipper, tilbes il-qalziet, tgħaddi għall-ħabiba tiegħek teħel fit-traffic. Santissima. Inti għajt isma' jiena minn nhar it-tnejn ħanibda nagħmel l-exercise. Kull nar ta' ħamis ngħidlek, kull meta nara lilek. Mela l-xejn. Dr. Chris qiegħed magħna Barbara qed jitfannad bis-sima miegħu se nitkellmu dwar il-measles. Però kull nar ta' ħamis ngħid jien se nibda nhar it-tnejn. Jgħaddi tnejn jiġi l-ħamis. Mela ħanajdlek dal-appell Lara. Issa inti qed nagħti prova ta' dak. Mhux hekk, u nifhmek. Issa lilek dila ħanajt issa ma tantx taħdem miegħek għax ma tistax. Però ħanappella li qed jarana hemm. Illi dal-programm jekk hemm bżonn jista' jaqaf jarah l-islott tiegħi jista' jaqaf jarah mbagħad ikompli jarah minn Dr. Chris. In the meantime, immur jara naqra il-videos li rekordjajna il-ġimgħat li għaddew. Għaliex? Għax inti għal xejn. Issa jarhom għax on demand. Għax on demand mhux għalhekk qed nirrikja jilek. Jiġifieri jista' ngħidlek eżatt, jew x'qed niċċekkja dal-għodu. Kemmu ħellu. Mhux vera. Ħadd niċċekkja. Tara. Illi inti għal xejn tibqa' tittara l-videos biex titgħallem jew timmotiva ruħek jekk m'inti tagħmel xejn. U Dr. Chris ħajjifhimni. Immaġi Dr. Chris pereżempju għamel 7 snin jew ma nafx kemm tagħmlu Dr. Chris jistudja biex isir tabib. Imbagħad ma jwettaq xejn minnu, qal li tallimt għalija nnifsi jiena mhux ħaniprattika. X'użu fih? X'qed nipprova ngħidlek? Illi jekk inti qgħod titgħallem tara l-video, sara dawn l-ispots u ma tagħmel xejn fuqhom, m'intix ħadd tiġi għall-aħjar, ħankomplu nespandu speċjalment. Nibqgħu bix-xewqa ġifieri. Tibqa' bix-xewqa u tibqa' żżid ix-xaħam. Nibqa' bix-xewqa li ngħid se neħi x-xaħam u ma nneħħix. U probabbli jiżdied għax noqogħdu bil-qiegħda jiżdied jista'. U nitlob il-bambin li forsi bil-kelma tiegħek kull nhar ta' ħamis inneħħih. Kull ma trid tagħmel taqbad u tgħid x'ħan nagħmel minn għada jien. Jista' jkun bdejt minn sempliċi mixja, isma' għada m'għandix skuża, fis-sitta ħanqum pereżempju u mis-6:15 sa' 7:15 jiena ħammur nimxi dawra mal-ħamrun. Bdejt b'xi ħaġa. Jew inkella jiena isma' nippreferi kif jagħmlu ħafna nies immur x'imkien fejn għandi booking. Għax naf li jekk għandi booking jekk għandi appuntament. ħanaqannelħ jekk jiena mhux semmur, ħanaqannelħ jekk noqgħod inħassru, hemmhekk għandi ħbieb ġodda illi bħali jixtiequ jonqsu, hemmhekk hemm coach illi qed jgħidli x'ħan nagħmel u x'ma nagħmilx, mhux aħjar nagħmel hemm ħalli nifoka hemm. Ma kultant taf x'inhi? Ħa nitkellem fuq ngħid jien. Issa jiena kemm taħsbu li jien għandi arja għax nidher forsi television imma m'għandix ngħid jien ħammur pereżempju ġoġi qatt ħares lejja lej person tu jgħid tara di. Nifmek? Nifmek ħafna. Dik xi ħaġa li forsi titfani. Nifmek ħafna u għalhekk anke jiena personali naqbel immens illi fejn tmur tajjeb ikunu nies illi huma simili tiegħek. Mela jiena ma naqbilx illi pereżempju jkun hemm postijiet fejn għandek taħlita ta' bodybuilders ta' nisa illi forsi qatt ma ċaqalqu ma tfajlit żgħar ma irġiel ta' ċertu għax qisu birds of a feather flock together. Allura jiena tal-idea illi meta ħammorru f'post ikun post illi hemmhekk huwa targetjat fuq xi ħaġa speċifika. Tkun komda, pereżempju tajt il-post fejn ħammur huwa targetjat fuq fat loss toning, mhux fuq fat loss toning, bodybuilding, Olympics. Tal fuq minn 50 sena. Pereżempju, jew għal-inqas għandi range ngħid isma' bejn 35 u 60, mhux tajjeb. Issa ovvjament. Mhux ta' 20. Ekku. Għax bil-forsi twaqqani dawn li jekk jien titfalli ma' 20. Di vera tajba Luis, illi normalment anke minn studji li sabu. In-nies ma jkunux komdi biss minħabba l-età, anzi dik ma tantx taffettwa, imma minħabba il-livell ta' fitness. U ħanġi pereżempju ħobb nitkellem ċar jiena. Mela pereżempju jekk nien ħanara xi waħda żnella ħafna u jiena ħossni lha kbira ħafna mhux ħankun komda. Però jekk jiena nħossni kbira u bajnejja qed nara xi ħadd li wkoll hija kbira bħali minkelli hemm 20 sena bejnietna. Qabli nagħmel iktar kuraġġ għax ngħid tara dik qatt għandha 20 diġà kbira, jien għandi 40 għall-inqas. Nista' nasal. Ġifieri x'qed nipprova ngħid illi iktar milli l-età. U x'hekk u aħna ħanerġa' nibda mill-bidu li qed ngħidu ċar kristall illi aħna l-appell tagħna huwa għal min xeba u għandu bżonn jinbidel. Għax minnu kuntent bis-sajż tiegħu u b'saħħtu m'aħniex ħanindaħlulu, għandi r-riservi tiegħi ħanejdlek għalfejn. Għax jiena nemmen Luis illi dak li ħatamel minħabba saħħtek mhux ħajaffettwa lilek biss, ħajaffettwa ta' madwarek. U mhux fair illi all right fajn jekk aħna mradna b'xi ħaġa ġenetika jew xi ħaġa forsi li kelli fil-familja u rittajjen ukoll fajn. Imma li problema ġibta bidejja
Minn ħafna nies nitkellem. Għax jiena kont qed ngħidlek għax niddejjaq għax ikun hemm min hu irqaq minni hekk. Però meta kont imur nimxi nofsija kuljum ma kontx niġri, nimxi bin-nifs tiegħi, jiġifieri passi tiegħi, kont inħossni aħjar psikoloġikament. Bla dubju. Jiġifieri naħseb dak il-messaġġ irid inwasslu. Bla ħafna, u prosit tassew, u l-appell tiegħi ħajkun dan nafu li anke l-arja u Malta mhijiex mill-aqwa. Number one. Nafu li meta ħammorru nimxu wkoll Luis mhuwiex exercise intensiv biżżejjed biex naħarqu x-xaħam, huwa tajjeb għal min qatt m'għamel xejn, huwa tajjeb ħafna rilassament. Ejja nkunu realistiċi, nofsija mhijiex biżżejjed bħala mixja slow speċjalment biex taħraq ix-xaħam. Allura dejjem ikun aħjar li dik in-nofsija l-istess ħin x'namlu biha li jgħod u aħna nissuġġerixxu li jkunu exercises li tuża ġismek kollu u l-aħjar tagħmlu f'ambjent ta' grupp. Matthaeus, nispera li nhar il-ħamis. Ilek tajti li di. Bħallum għatlek jiena ma nikdibx. Jiena għandi ħafna affarijiet impenjata ħafna, ma nipprova nagħmel mill-aħjar li nista'. Illi mmur nimxi. Ħanibatek mistoqsija ħalli tewden fuqha. Taħseb li m'hawnx Prim Ministri, Presidenti, kapijiet tal-Oppożizzjoni fid-dinja illi għandhom xi jagħmlu biżżejjed? Taħseb m'hawnx minnhom li anke jsibu ħina training? Imma Prim Ministri hekk għandhom min jagħmilhom kollox fid-dar, jien irid nagħmel kollox jien u nlaħaq max-xogħol. Il-Prim Ministri li qed issemmi inti għandhom 1000 ruħ magħhom. Naqbel miegħek. Okay. Imma inti qed li impenjata, huma impenjati wkoll. Impenjati motiv. Ismani, Matthaeus nieħu gost ħafna meta tkun. Jien impenjata ħafna. Vera u hemm ħafna min impenjat, però vera hemm bżonn li naħsbu fina nfusna u nagħmlu dan il-pass li qed jgħidilna Matthaeus. Hemm bżonn. Grazzi ħafna. Grazzi lilek. Aħna se nkunu nerġgħu niltaqgħu nhar il-ħamis, nispera li nkun tlift xi 10 grassi milli għandi. Ħażin. Għax dajda ħaqni. Ħammaru għat-teleshopping. Ftit riklami kif niġi lura se nitkellmu ma' Dr. Chris Barba.